Prof, skull minn tisma ma jeflax. X'ġara? Iva, bħalissa qegħdin naraw il-pik tal-istaġun fejn ikun hemm ħafna viruses għaddejjin fosthom l-influenza, għandna COVID, għandna RSV u dawn huma viruses li jagħtuna dan il-mart respiratorju. U importanti li aħna naraw x'nistgħu nagħmlu biex aħna nkun nistgħu nipprevenu. U x'nistgħu nagħmlu? Biex tippreveni l-ewwel nett jekk inti tkun ma tiflaħx, importanti li inti ma tmurx l-iskola jew nkellek inti kbir ma tmurx ix-xogħol ħalli inti ma tferrix lil ħadd ieħor. Barra minn hekk ukoll ejja nipprevenu lilna nfusna milli niklu dieta tajba ħalli nkunu b'saħħitna u niġġieldu lil dawn il-viruses, hemm ukoll it-tilqim, hemm it-tilqim kemm għal COVID kif ukoll għall-influenza u għall-anzjani hemm ukoll it-tilqim għall PCV li hija tilqima ġdida li daħħalna propju din is-sena u wkoll biex nipprevenu jekk inti tkun ma tiflaħx importanti li tagħtas pereżempju fl-elba u mhux f'idejk, taħsel idejk sewwa ħafna ħalli inti tkun tista' tnaqqas li tferrex dawn il-mikrobi u importanti li aħna nieħdu ħsieb xulxin. Jekk hemm xi ħadd li jkun ma jiflaħx tajjeb inkellmuh ma m'hemmx għalfejn immorru nżuruhom għax inkella nkunu qegħdin inferxu iktar il-mart. Però safe minn teddida bħal COVID? Laqda dinija ta' saħħa dak hemm ħarġet qarrija li s-sitwazzjoni li qed naraw bħalissa hija sitwazzjoni li naraw normali u dan il-viruses li qegħdin jinfirxu huma differenti mill-każ li kellna fil-pandemija.